Iż-żgħażagħ, il-governanza, l-ambjent, il-futur tal-pajjiż u l-isfidi li qed jaffaċċjaw il-familji. Dawn huma wħud mill-prijoritajiet ta' Alex Borg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Finqal il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jingħaqad permezz ta' ħidma li diġà bdiet. Irrid nerġa' nara il-Partit Nazzjonalista d-dar ċentrali bħala d-dar naturali tal-poplu Malti u kollu. Kull minnu tarita tajba, kull min irid jara il-ġid f'pajjiżna, kull min irid jara l-Malta timxi l-qoddim, kull min irid jagħti futur aħjar għal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Waqt intervista ma' Matthew Xwire fuq l-istazzjon RTK, Alex Borg qal li fil-laqgħa li kellu ma' Adrian Delija huma ddiskutew it-triq il qudiem u kif id-deputat Adrian Delija si jkompli jagħti l-kontribut tiegħu lill-Partit Nazzjonalista. Alex Borg għamel ukoll distinzjoni bejn l-irwol ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u dak ta' kap eżekuttiv. Dan kif il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn business plan biex issaħħaħ l-istrutturi. Hemm distinzjoni kbira bejnietom, ġifieri inti il-Segretarju Ġenerali ser ikun il-political arm tal-partit illi jiddirezzjona il-messaġġ politiku l-ħidma politika tal-Partit Nazzjonalista. Is-CEO ser ikun propju l-kap eżekuttiv, il-bniedem illi jiddirezzjona l-istrateġija finanzjarja tal-partit u jeżegwixxi il-deċiżjonijiet finanzjarji tal-partit. Dwar iż-żgħażagħ Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn bidla ġenerazzjonali. Bidla ġenerazzjonali hija propju il-bidla fil-mod ta' kif nipproġettaw lil nfusna, kif inwasslu l-messaġġ tal-viżjoni tagħna, ta' kif inħarsu lejn is-soċjetà, ta' kif inħarsu lejn iż-żgħażagħ. Ġifieri llum waħda parti essenzjali mill-mod ta' kif nistgħu nikkonvinċu ż-żgħażagħ hija propju kif we engage with them, kif aħna lilhom inġibuhom jirrelataw magħna. Dwar il-liġijiet tal-ippjanar Alex Borg qal li hu tal-mistħija kif il-gvern baqa' dej romblu minn fuq kulħadd. Jiena tkellimt fuq l-importanza li jridu jiġi riveduti local plans u jiġi riveduti mhux biex isir regress ta' ġifieri il-progress irid jibqa' għaddej, imma jrid ikun hemm progress sostenibbli, ġifieri ma nistgħux nibqgħu għaddej nisparaw fil-vojt mingħajr ma għandna exactly a good direction fejn irdu mmorru, ġifieri local plans ilhom ma jiġu riveduti mill-2006. Ma naħsibx li l-iżvilupp fl-2006 għadu l-iżvilupp fl-2025 u għalhekk irridu jiġu riveduti biex nindirizzaw il-local plans għar-realtajiet tal-lum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wara x-xewqa tiegħu li l-progress jimxi id fit mal-ambjent dan fil-waqt li sostna li żoni li huma ODZ għandhom jibqgħu hekk. Alex Borg tkellem ukoll dwar il-problema tat trasport u wara l-viżjoni tiegħu fosthom dwar l-użu possibbli ta' tram u xarabanks aktar żgħar. Jien nemmen li waħda mill-eħfef soluzzjonijiet li tista' ssir fl-immedjat hija proprju tram. Inti fl-aħħar mill-aħħar m'għandekx dak l-investiment esaġerat fl-infrastruttura u mhux ħajħodlok fit-tul daqskemm toħodlok il-metro. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-edukazzjoni għandha terġa' ssir prijorità tal-pajjiż dan fil-waqt li qasam il-viżjoni tiegħu dwar is-saħħa mentali u s-solitudni. Dwar il-ġurnaliżmu, Alex Borg qal li dan il-pilastru għandu jkun salvagwardjat u wieħed li jimplementa r-rekomandazzjonijiet tal-inkjesta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li ħafna minnhom għadhom fuq l-iskaffa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu se jkun qed jaċċetta l-istedina tal-Prim Ministru għall-laqgħa. Iżda mhux biss. U se jkun qed jistieden lil Robert Tabela fid-Dar Ċentrali biex jiddiskutu temi li jolqtu l-poplu Malti u Awċi fosthom l-overpopulation u l-overdevelopment. Intant f'din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqqa r-retorika tal-Partit Laburista u qal li m'għandu l-ebda problema li jippubblika lista tal-laqat li kollu man-negozji. Dan fil-waqt li qal li se jgħaddi wkoll ir-rendikont ta' kemm swiet il-kampanja elettorali tiegħu.